Daqtejn fuq it-tamborlin, ir-ritmu bil-katuba u jaħandoqqu f'dawn iż-żminijiet ta' festi. Il-banet Maltin u Għawċin jagħtu sem qawwi anke f'dawn il-festi, iżda l-interess fil-banet tkattar jew naqas. Statistika maħruġa mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika uriet li sentejn ilu kien hawn ftit aktar minn 27,000 membru fil-każini tal-banet. Aktar minn 2,200 huma bandisti tal-post, bi kważi 73% huma rġiel u ftit aktar minn 27% li huma nisa. L-allievi ammontaw għal aktar minn 1,200 membru, biktar minn 63% li huma rġiel u biftit inqas minn 37% li huma nisa. L-NSO spjega li l-membri tal-Kumitat jammontaw għal kważi 1,100 membru. Bl-irġiel jiddominaw ukoll f'din il-kategorija biftit aktar minn 93%, filwaqt li n-nisa jammontaw għal ftit aktar minn 7%. Din id-differenza bejn l-irġiel u n-nisa tinħassewwa, kif l-ewwel nisa fil-banet Maltin daħlu madwar 25 sena ilu. Mawa News, it-teżorir tal-Għaqda tal-Gażini tal-Banet, Chris Briffa, saħaq li minkejja din id-differenza, in-nisa fil-Gażini tal-Banda diħlin u anke qed jitilgħu fil-ġerarkija ta' tmexxija tas-soċjetajiet mużikali. Fih dan l-Għaqda tal-Gażini tal-Banet ġiet imnedija diskussjoni interna rigward kif in-nisa ħajkunu iktar parti mis-soċjetajiet mużikali tagħna. Għalkemm ngħidu ta' min jgħid li għandna 4 presidenti ta' soċjetajiet mużikali li huma nisa u ammont ieħor konsiderevoli li għandhom segretarju u nisa fil-kumitati amministrattivi tagħhom. L-Għaqda ilha dawn l-aħħar snin taħdem mal-Gvern biex tagħti fondi lill-banet ħalli jgħallmu lill-bandisti mingħajr ħlas. Barra minn hekk, riċentement ingħataw fondi biex bandisti jibdew jitalmu strumenti li mhumiex daqshekk komuni fil-banet biex b'hekk il-banet ikunu aktar kompluti u jiżviluppaw aktar fl-arti mużikali. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.